Il-Prim Ministru Robert Abela ressa għad-diskussjoni mal-kap tal-Oppożizzjoni l-ismijiet ta' żewġ ex imħalfin fil-Qrati Superjuri b'rabta mal-ħatriet ta' Kummissarju għal ħarsien tal-Istandards fil-ħajja pubblika u ta' Ombudsman. It-tnejn li huma kienu nħattru mħalfin fi żmien amministrazzjonijiet immexxijin mill-Partit Nazzjonalista u għandhom reputazzjoni tajba ħafna, wieħed minnhom saħansitra okkupa l-ogħla kariga fil-ġudikatura. Il-Prim Ministru ħabbar dan waqt li kien qed iwieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti fit-tmiem żjara li għamel lis-Summit Sigma u kkummenta li d-diffikultaj li l-kap tal-Oppożizzjoni mal-mejda tad-diskussjoni jagħti l-approvazzjoni tiegħu iżda mbagħad ikollu pressjoni u jibdel il-pożizzjoni. Però d-diffikultà hija il-kap tal-Oppożizzjoni għaliex il-kap tal-Oppożizzjoni madwar il-mejda tad-diskussjoni jissenjala l-approvazzjoni tiegħu imbagħad imur lura fih dan il-partit tiegħu u dawk li verament qed imexxu il-Partit Nazzjonalista llum iqajmu d-diffikultajiet tagħhom. Il-Prim Ministru saħaq li l-Gvern żgur mhux se jkun qed jimponi l-għażla tiegħu. Mill-banda l-oħra hemm oppożizzjoni li qed tiddiżrispetta l-proċess demokratiku u li trid bil-fors li tgħaddi tagħha fiż-żewġ karigi minkejja li l-ismijiet li ressaq il-Gvern mhuma la kontroversjali u lanqas diffiċli. Fil-waqt li sosta li mhux aċċettabbli li dawn il-karigi jibqgħu battala, il-Prim Ministru temm jgħid li f'każ li jippersisti nuqqas taqbil bla raġuni valida fuq il-ħatra ta' Kummissarju għal ħarsien tal-Standards fil-ħajja pubblika, il-Gvern se jara li jidħol mekkaniżmu biex jiżblokka sitwazzjoni għax fil-każ ta' din il-kariga huwa permissibbli li jsir dan.